Il-sieċet ta' ton ilhom joperaw fl-Pratana għal dawn l-aħħar 15-il sena. Ġejt inżur il-sieċet ta' ton tal-MFF li jinsaf ftit il-barra minn xrob laġin. Biex jitkellem ma' Dr. Simien Degwara dwar l-impatt tas-sajd bix-xibka għat-ton u l-istok ta' din il-ħuta fis-selvaġġ. Kif ukoll se tkellem ma' Dr. Joe Borch dwar x'tip ta' monitoraġġ sar u qed isir dwar dawn il-sieċet. Grazzi Simien tal-ilqajt is-sedina tagħna. Grazzi jemi tal-li stedetni u grazzi ħafna, thank you. Simien, immorru l-ura 4-5 snin, konna nisimgħu ħafna dwar kemm l-ispeċi tat-ton il-ħuta qiegħda tispiċċa. Tant li ċertu pajjiżi, mhux Malta, nista' ngħid, rridu wkoll li jpoġġu t-ton, l-ispeċi tat-ton fuq il-lista endangered list bħalma hemm tal-iljuni tal-Afrika u l-ġiraff. X'ġara meta kiżmilla? L-ġara huwa li l-ajkat li għall-Kummissjoni li tiħossib it-ton, it-tonna li qed nitkellmu fuq. Fil-fatt ila snin tistudja l-popolazzjoni għalli tkun taf is-sitwazzjoni kif inhi. Kien hemm żmien fejn kien jidher li l-popolazzjoni tat-ton kienet jonqos u kienet jonqos bis-saħħa. U din ġalet ħafna pajjiżi u ħafna nies biex jinkwetaw li jista' jkun li dit-tonna, t-tonna tagħna tispiċċa. Allura kien beda dal-proċess biex it-tonna tiġi mniżla f'dik irgħidula li tkun limitat u iktar ikkontrollat il-mod kif inqabad fil-fatt. Din it-tret kienet vera jagħmi kif tista' jkun teqred ħuta lila eluf miljuni ta' snin magħna. Mela il-mod kif ix-xjenzati tal-ajkat jaħdmu hija li jabdu dak li jridulhom indikaturi, pereżempju kemm inqabad it-ton malajr. Jekk sajiet joħroġ u jkollu kwota u jdum tant ġranet biex jaqbad hawn sena ta' wara jdum iżjed u jdum iżjed, dawn huma affarijiet li xjentisti jaqbdu, janalizzawhom u jgħidu hawn xi ħaġa mhix qiegħda sew. Dak huma t-tip ta' affarijiet, kien hemm indikaturi oħra anke daqs tal-ħuta, qabaċ ħut kbir, qabaċ ħut żgħir, dawn huma affarijiet li xjentisti. Diri bħalek li inti tista' ngħidu sim inti qiegħed fuq il-board, scientific committee u xejn. Tal-ajkat, budijiet minn daw ix-xjenzati li qegħdin tistudjaw, timmonitorjaw u taraw l-indikaturi u toħorġu xi forma ta' konklużjoni ta' analiżi, l-analiżi jsir u joħorġu l-projections. Allura x-xjenzati jista' jgħidu isma' aħna naħsbu li l-popolazzjoni qiegħda fil-periklu. U x'ġara allura ovvjament nafu daw il-kontrolli, daw kienu naħseb il-kontrolli kienu riżultat ta' dan. Fil-fatt il-kontrolli saru ilhom xi 10 snin, xi 9 snin 10. Kien hemm laqgħa importanti u fiha saru ċertu deċiżjonijiet li llum il-ġurnata nafu kemm kienu importanti. Waħda minnhom kbira kienet li l-iżgħar ħuta li tista' taqbad tiżdied għal 30 kilo. Allura iż-żgħar kont qegħdin nipproteġuhom iżjed. U llum il-ġurnata mix-xogħol li jsir dan il-kumitat xjentifiku jidher li dan kien veru pass importanti. U dan sar qabel 4 snin, ġbidan sar kważi 10 snin ilu. Kien hemm ħafna affarijiet oħra fosthom li l-kwota tnaqset. U tiżdied u titnaqqas kont il-indikaturi? Kont xejdu ix-xjentisti, eżatt, kont l-indikaturi. Kien hemm. Periodu kont xejn? Iva, biżmien ma tistax tistati s-sena kollha, ġiet limitata għal ċertu tip ta' sajt. Żdiedu l-kontrolli anke minn nies abbord, inspections, observers u ħafna affarijiet. Fil-fatt ma nkunx qed ngħid ħażin li din hija waħda mill-iktar sajt. L-iktar naħseb jien? Waħda minnhom, jekk mhix l-iktar, waħda minnhom li l-iktar ikkontrollata mill-lat ta' kontrolli. U llum qegħdin nisimgħu wkoll sajjiet qed joħorġu jistadu. Nisma' sewwa jgħidu jagħmlu l-aktar ġimgħa sajjiet nitkellmu dawk bix-xibka bo din nitkellmu biex ta' fuq tax-xibka. Qed jagħmlu l-aktar ġimgħa jistadu u jaqbdu l-kwota kollha bo din. Hija fil-fatt is-sena l-oħra il-flotta Spanjola qabdet il-kwota tagħha kollha f'lejl wieħed. Dan huwa indikatur li Iva, indikatur tajjeb sabiħ. Fil-fatt jisu minn 3 snin ilu law jidher minn dawn l-istess indikaturi li l-popolazzjoni reġgħet il-kuprat u mhix jasew. Dawn il-kontrolli, il-kwota, iż-żmien, id-daqs u l-infurzar ta' dawn il-regolamenti. Taħseb li wasalna sa ngħidu mela għala għandha ton fil-baħar issa neġgħu lura għal dak jew irid inkomplugħhom? Le. Xek ma jsirux kan ġana qgħu lura jkollna. Jidu il-proċess ikompli dan huwa proċess ta' anke żviluppi qed isiru iktar studju. Le, dawn għandhom jinżammu,
Huwa ta' benefiċċju kemm għas-sajjiet ukoll li jkollu popolazzjoni kollu l-ħut fil-baħar dejjem għax xogħol jibqa' għaddej, isiru kontrolli ħalli dak li huma r-regolaritajiet ma jibqgħux isiru u lajka tibqa' tmexxi b'mod tajjeb kif inhi. Tajjeb ngħid li dan huwa eżempju ċar kif għandu jkun hemm sajd sostenibbli. Iva, iva. Dan huwa eżempju ċar li jista' jkun hemm sajd sostenibbli ma huwa eżempju ċar anke ta' dak li bl-Ingliżi jgħidulu success story. Kellna popolazzjoni ta' ħuta qiegħda toqrob għall-kriżi u l-manager bil-kontrolli reġgħet irkuprat. Dak huwa dejjem skont l-indikaturi li għandna. Jiena nirringrazzjak simjen u nawgura wkoll il-popolazzjoni ta' Tun kompet iżdied. Sa jieda kol forsi jħux naqra iżjed minna dina tal-sakrifiċċji li jagħmel. Eżatt. Biex ovvjament issa jied dejjem joħroġ u dejjem isib. U tfalti għaw komplu jistadu, komplu jaqbdu, u operaturi bħal dan ukoll u oħrajn komplu joperaw ukoll assu, ovvjament qed nitkellmu dan Tunu assu Ġappuniż. Assu Ġappuniż li b'mod sostenibbli. Ringrazzjak. Grazzi, grazzi lek. Joel, l-ewwel ħaġa grazzi tal-ħin tiegħek. Grazzi. Joe, naf li dal-axar snin, dal-axar 15 sena stanajt, kemm ilhom il-tiziet ġew joperaw madwar Tuna, sar monitoraġġ u studji fuq l-opera tagħhom. X'tip ta' monitoraġġ fil-fatt sar u x'tip ta' monitoraġġ għadu jsir? Mela, hemm diversi partijiet ta' monitoraġġ. Għandek il-monitoraġġ li jsir fil-qiegħ taħt il-gaġġa stess biex wieħed jara jekk hemmx ħafna għalfżejjed preżenti, jekk hemmx xi oġġetti li għandhom x'jaqsmu mal-farms fil-qiegħ. Għandek dak l-aspett, għandek l-aspett ieħor li ħares lejn x'inhu l-effetti tal-farm fuq il-qiegħ, fuq ġifieri xejx ġol ramel li hemm taħt il-gaġġeġġ. Mbagħad għandek aspett ieħor li ħares lejn il-kwalità tal-ilma, ġifieri jsiru testijiet fuq l-ilma. Testijiet biex jaraw jekk il-kwalità jekk hux qed inbidel jew le vixin tal-gaġġeġġ u fl-area in ġenerali ta' madwar il-farms. Ovvjament il-kwalità tal-ilma huwa importanti mhux biss għall-ambjent marittim wkoll importanti jekk għall-operatur li qed jopera f'ilma nadim u tajjeb mhux hekk. Ċertament, ċertament, iva. Joe, il semmek li l-qiegħ. Ovvjament xi naqra ta' l-ixka żejda ħataqa' fil-qiegħ wad dejjem ma setax ikun titma' u ma jkunx hemm xi ftit ta' dakka. Però nafu kol tmullura fil-snin, per eżempju, konti xom u kol ċertu riħa għawija, l-lum edin dejdan il-fam, un-istan għalek li mawġ din il-riħa. Mxin bedel mod diri minn ta' kizmin la, vod diri ta' kizmin, kont mur t-xom din il-riħa, u l-lum ma dekx xom, ma? Xin bedel mill-operat? Fil-bidu, sakemm il-farm zdraw, dak najdu l aħna il-feed management, jiġri l-ammont ta' ħut li jgħalfu l-ton, kien hemm ħafna għalfżejjed qed jispiċċa fuq il baħar li jiġri kellek anke saffi ta' ħut fuq xulxin. Dawn jiddikomponu u l-irwejjaħ tal-dekompożizzjoni tagħhom, il-gassijiet tagħhom, bil-mod li mod jitilgħu fil-wiċċ u wieħed ixhom dik ir-riħa. Apparti minn hekk ovvjament l-impatt fuq il-qiegħ mhuwiex tajjeb meta jkollok ammonti daqs ikbar ta' ħut qed jiddekomponu fuq il-qiegħ. Biżmien il-feed management tip, per eżempju, qegħdin jgħodu attenti ħafna waqt li jgħalfu li jkun hemm diver qed jara kemm it-ton qed jiekol biex meta ikun kier u xeba jifqu jgħalfu biex jibqgħu sejrin bl-alf. Allura li ġara fuq iż-żmien speċjalment riċenti, l-ammont ta' ħut li tal-alf li spiċċa fuq il-qiegħ naqas u bekk naqset ir-riħa u naqas l-inkonvenjent u anke naqas ukoll l-impatt fuq il-qiegħ. Udi sewwa ngħid li l-operatur llum sab bilanċ ta' kemm għandu jitma' fil-fadda bħal kollok akwerjum, titfa' ħafna ddaħħan l-ilma vuol dir ikollu dak ma jibqax sabiħ. Vuol dir llum il-ġurnata l-operatur sab dak il-bilanċ fejn jgħidu daqshekk għandna nitimgħu iktar minn hekk se jkun ħela. Ħela li ukoll għax ovvjament qed jitma' u li kemm mhux qed jispiċċa f'żaq it-ton ma tispiċċa il-baħar, u ovvjament li kif qed tgħid inti akkumulazzjoni ta' ħut illum tinżel ġew xi Naġirja minn dives hawn taħt diri taħ kull farm, tara tidħol temmula, però wkoll tara llum il-ġurnata bidiet il-folja għax illum tara wkoll ħafna annimali fil-qiegħ. Grunge tal-babux u stingrays u xek. Da kollu, jikol minn fuq dak il-ftit?
Ovvjament wieħed diffiċli biex jelimina il-ħuta kollox fuq il-qiegħ, ġifieri xifti tħud se jkun hemm. Dawnna jattiraw, dak ngħidulhom aħna scavengers, ġifieri ikunu affarijiet bħalma semmejt inti, granċi u granċ tal-bebbux u anke ħud żgħir u kultant xi ħuta kbira l-ewwel hemm bħal xibol. Illi jiġu u jieklu dak il-ftit ħut li jkun hemm fuq il-qiegħ. U bekk qegħdin jagħtu servizz għax qed ingħad fuq-qiegħ mill-ħud żejjed u fl-istess jienu ma qegħdin jieklu u qed jibbenefikaw minn dan il-ftit ħut li jkun hemm fuq il-qiegħ. U eluf kbar ta' ħut bħal sawrell u laċċi nissibu wkoll jiekol qabel mal-ħuta żejda. Tispiċċa ma qiegħ vuol dire mhux ta' b'xejn kont tara tarassa jgħidha hawnhekk. Iva, dika karatteristika però ta' kull farm, jiġifieri anke dak li mhumiex ta' ton. Il-farms tal-ħut huma magħrufa li madwarhom jakkumulaw ammonti kbar ta' ħut ieħor, sardin, kavalli u ħut ieħor. Manka delfini hawnhekk ngħidlek nagħmilux kien. Iva, iva. Delfini wkoll u fiż-żmien fl-istaġun tal-lampuki u tal-aċċol ukoll li se jkollhom dan il-ħut. Ġo, kien hemm xi suġġerimenti li saru minn dawn l-istudji fuq il-monitoraġġ fejn l-operatur illum il-ġurnata qed jara wkoll fejn jista' fine-tuning l-operatija, vuol dire xi problemi li llum qed jiġu indirizzati. Ma nafx, forsi kien hemm xi suġġerimenti qed isir xi ħaġa mill-operatur. Iva, wieħed mill-akbar problemi hija ż-żejt. Li jerħi jinħeles mill-alf jiġi depożitat fil-wiċċ tal-baħar u dan bil-mod il-mod jimxi lejn xatt jekk il-kurrenti jkunu ġewwa. Dan din il-lega ta' żejt hija inkonvenjent kbir, speċjalment għall-għwiema, għall-daża. In-nies ġieli jgħidu li raw lega żejt u bil-bżieża fuq l-ilma. Dan huwa riżultat ta' hekk, iż-żejt jibda miexi l-ewwel hemm, jifforma anke qisu fhom kultant. U iva huwa inkonvenjent u naħseb illi il-farms kellhom problema biha din u forsi qatt għandhom xi ftit, però jidher illi qed jippruvaw jindirizzawha billi jadottaw forma ta' skimmer. Għamlu xi forma ta' investiment dawn biex jixtru dawn l-skimmers xejn. Iva, jidher illi qed jinvestu f'apparat illi jippruvaw dal-apparat jipprova jiġbor kemm jista' jkun miż-żejt. Kif dana jiġi jinħeles mill-jerħi. U jkun għadu fil-gaġġa. Jkun għadu fil-gaġġa u tiġbru at source. Qabel ma dan ma jibda jinxteret, joħroġ minn ġol l-gaġġa u jibda jinxteret kullum kien. Dan mhux żejt crude oil ta' tankers, dan huwa żejt. Huwa żejt li ħieġ mill-ħut huwa eventwalment biodegradable. Jiġifieri as such bħala ħsara fuq l-ambjent mhux ħajagħmel, però huwa inkonvenjent kbir għall-għwiema, ovvjament għall daża u wieħed tamin li jipprova. Inaqsu u dawn l-skimmers iskop huwa illi tnaqsu qabel ma joħroġ mill-gaġġa. 80% minnu. Eżatt, u jifforma din is-slik li qegħdin ngħidu. Ġew, semmejt ukoll taħt il-gaġġa, taħt il-footprint, għal żejjed u xi affarijiet li jaqgħu waqt ix-xogħol vera għan nies ma tinkwetomx billi jkun hemm katina żejda u whatever. Imint ukoll kien hemm ukoll xi suġġerimenti ukoll biex dawn ukoll kemm jista' jkun jitneħħew u xek. Naturalment, dan li jiġri li waqt l-operat ikun hemm xi mażel iżgħar li jżommu pereżempju jkunu mdendlin mal-gaġġa, dawna jinqataw u jibqgħu fil-qiegħ, ġieli jkun hemm xi biċċitta xi xkejjer tal-alf, xi affarijiet oħra bħal xi flixken forsi li jaqgħu, biċċitta l-plastik żgħar. Dawn ovvjament mhux tajjeb li jibqgħu fuq il-qiegħ u l-rekomandazzjonijiet li saru fir-rapporti tal-monitoraġġ tal-videos li siru taħt il-gaġġ huwa li dawna jittellgħu immedjatament u ma jitħallewx jakkumulaw għax fuq kollox huwa litter. Waħda mid-direttivi tal-Ewropa riċenti l-MSFD, il-Marine Strategy Framework Directive, għandha waħda mill-indikaturi tagħha hija puntu fuq litter. Illi wieħed il-bniedem irid jikkontrolla l-ammont ta' liter li jinġemma fuq il-qiegħ. Mela allura huwa importanti illi dan il-liter jiġi kkontrollat. Dini ringrazzjak ġew tal-informazzjoni, xejn ukoll tajna wkoll spjegazzjoni wkoll in-nies dwar l-operat tal-dawn l-istizzjat ta' ton, kif konna fil-passat, sar matul snin, situazzjoni u għatri tiżir. Ovvjament, u l-inkonvenjenzi naħseb tal-idea in-nies kienet ovvjament irriħa li llum ġiet solvuta u din il-problema l-oħra ta' ċertu għalf, ċertu għalf dana, mhux kull għalf,
ċertu għalf li dinata li ton tajjeb ngħidu li jkoll qed iżżid fil-valur tat-ton għalhekk qed jgħidlek dana jiġi mitmuħ li ton għax iżżid u xejn iżżid l-omega 3 whatever. Allura importanti ankassu anke għall-Ġappan. Imma alright, qed igawdi jew fil-operatur, igawdi forsi s-suq Ġappuniż, però l-inkonvenjenza tan-nies ovvjament hija hemmhekk din iż-żejt tajjeb iwet jiġ barra qed sors biex ma tiġrix. U għalhekk hemmhekk hija plus plus għal kulħadd. Ringrazzjak. Grazie.